Tħabbret il-mewt tal-kantant Tony Camilleri, magħruf bħala il-Bajzo, u miet fl-età ta' 70 sena. Il-Bajzo b'karattru kwiet u ta' ftit kliem jibqa' mfakkar għal kanzunetta L-ewwel tfajla li ħabbejt. L-ewwel tfajla li ħabbejt, Lulu bibi li poġġejt, li nitla la ma sibx xejn, x'jistgħu jagħmlu dawn l-għajnejn. Il-Bajzo beda l-karriera tiegħu mal-grupp popolari ta' The Malta Bums fis-snin 60. Flimkien miegħu mal-grupp kien hemm Freddie Portelli. Il-Bajzo ħasem ukoll fl-ewwel rock opera Maltija li qatt saret, Dreams, kif ukoll fir-rock opera Ġensna. Ħasem ukoll fil-film Cristoforo Colombo. 7 snin ilu il-Bajzo kien għadda minn waħda mill-aktar esperjenzi koroħ f'ħajtu, meta tilef kollox wara li d-dar tiegħu waqgħet fit-traċedja f'San Pawl il-Baħar li kienet ħallit żewġ vittmi. Madankollu ma qatax qalbu u kompla jferraħ il-pubbliku bil-kanzunetti u l-vuċi sabiħa tiegħu. Waħda mill-aħħar interpretazzjonijiet tal-Bajzo kienet f'Settembru li għadda waqt il-kunċert Rockestra. Fittixtek għal-blolli tan-nidaqta u sibbist ħahen bla muħafna ċbar. Ħaristek mill-irwifeq lil, sqejtek meta x-xemx